Fis-summit speċjali tal-Kunsill Ewropew il-Prim Ministru Robert Abela attenna l-pożizzjoni ta' Malta illi mhux se tagħmel użu mill-flus li l-Unjoni Ewropea se talloka għall-armamenti u l-munizzjon. F'kitba fuq il-midja soċjali wara l-intemm is-summit speċjali fi Brussell, Dr. Abela attenna li ħadd ieħor jista' jagħżel li jinvesti fl-armi. Dik deċiżjoni tagħhom filwaqt li aħna ingħatajna garanzija li nistgħu noqogħdu il barra minnha. Iħlas għal dak is-self mhux se jkun responsabilità tagħna lanqas, sostna il-Prim Ministru Abela. Il-Prim Ministru temm jgħid li Malta se tibqa' tinvesti fil-paċi u fin-nies waqt li pajjiżna joffri li jospita diskussjonijiet tal-paċi. F'dan is-summit kien qbil dwar il-pjan tal-Unjoni Ewropea imsejjaħ Rearm Europe li se jara li 800 biljun euro fuq l-4 snin li ġejjin imorru biex jissaħħu l-armamenti. Iżda bil-konklużjonijiet maqbula f'dan is-summit propjament f'punt 8 il-pożizzjoni ta' Malta u n-newtralità tagħha irrispettata. Dan ifisser li kif tenna wkoll il-Prim Ministru fil-messaġġ, Malta m'għandha xejn x'taqsam ma' dan il-pjan. Qabel din il-laqgħa bejn-mexxej Ewropej, il-Prim Ministru Malti f'kummenti mal-midja sostna li ma jemminx li aktar investiment fl-armi jista' jwassal għal paċi. L-investiment fl-armamenti aħna ċertament maħniex ser nkunu parteċipi fih l-ewwel nett għaliex preklużi milli nagħmlu dan bil-Kostituzzjoni tagħna, però żjed minn hekk ħanitkellem għalija l-ewwel wieħed għaliex ma nemminx illi l-investiment fl-armi, l-investiment fit-tankijiet tal-gwerra, l-investiment f'aktar munizzjoni jista' jwassal għar-riżoluzzjoni tal-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja. Nemmel hemm soluzzjoni waħda u soluzzjoni dejjema li hija dik tal-paċi. F'istqarrija il-Partit Laburista qal li l-pożizzjoni tal-Gvern li n-newtralità ta' pajjiżna hi garantita u mhux se tintmess. Sa dan it-tant qabel is-summit il-Prim Ministru u mexxej Laburista attenda u indirizza l-laqgħa tal-Partit Soċjalista Ewropew fejn kien hemm preżenti wkoll il-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa. Fl-intervent tiegħu Dr. Abela rrifletta fuq il-valur tan-newtralità ta' pajjiżna, speċjalment f'mumenti bħax-xenarju attwali ta' ċaqliq fil-politika globali u temm jenfasizza l-ħtieġa li l-Unjoni Ewropea tipprioritizza l-investiment fin-nies u mhux fl-armamenti.